Matul tmiem il-ġimgħa l-Bażilika tal-Madonna tal-Karmelu fil-Belt Valletta se tiftaħ il-bibien tagħha għal pubbliku biex iżżur ix-xogħlijiet li qed isiru fuq il-pavimentar tal-istess Bażilika. Net News itkellem mal-Pirjol Patri Alexander Xerri, Karmelitan, fuq l-andament tax-xogħol li għaddej. Qegħdin f'stadju avvanzat mhux ħażin, ġifieri bdejna minn nofs mill-arma tal-Bażilika, għandna l-arma tal-Karmelu u l-arma tal-Papa Iljun 13, tajjeb u ma tiftaħna bil-mod lejn it-truf. Però issa qed jiġi d-diffikultajiet tiegħu fis-sens għaliex it-truf u ġveru nwaslu eżatt mal-ħitan ġifieri. Bej wieħed u ieħor qegħdin noqorbu biex jitqiegħed l-irħam kollu, ma bagħad ikun għad fadal ġifieri l-orik tiegħu, ġifieri l-lustrar tiegħu ġveru u bagħad sintendijiet tindif tal-Knisja kollha kemm jiġifieri aħna qegħdin nikkalkulaw isu għall-aħħar ta' Marzu nkunu lesti hekk bidu ta' April għall-Easter bil wieħed u ieħor. Ix-xogħol mistenni jiswa ma' €9,000,000 fuq disinn tal-Kavallier Joseph D'Amato, l-istess artist li ħadem l-iskultura tal-Bażilika fil-ġebel. Il-Bażilika bejn il-ġimgħa u l-ħadd se tkun qed tiftaħ bejn id-9 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija. Dak li jkun jista' jiġi hawnhekk fil-Knisja tagħna jara x-xogħol stess u anki jara dan il-proġett u anki wkoll jogħġbux veru jħalli d-donazzjoni tiegħu b'dan il-proġett hekk tant ambizzjuż illi fl-aħħar qed naraw iseħħ quddiem. Din hija t-tielet knisja mibnija fuq l-istess sit. Il-Bażilika ngħalqet ftit ġimgħat wara l-festa tal-Karmelu tal-Belt Valletta ta' din is-sena u l-komunità Karmelitana Beltija qiegħda tinqeda mill-Knisja tal-Madonna tal-Pilar u l-Oratorju tal-Bażilika għal ħtiġijiet spiritwali.